Ikomplu jiżdiedu l-karozzi fit-toroq ta' pajjiżna u sa tmiem Ġunju l-istok tal-vetturi liċenzjati qabeż l-440,000. Skont l-NSO fit-tieni kwart ta' din is-sena 5,726 vettura ngħataw liċenzja ġdida. Il-maġġoranza tagħhom kienu karozzi tal-passiġġieri. Il-vetturi ġodda li ngħataw liċenzja ġdida laħqu 3,383 jew 59.1% tal-att sħiħ, mentri l-vetturi użati illi ingħataw liċenzja ġdida kienu 40.9%. Medja ta' 63 vettura ingħataw liċenzja ġdida kuljum fit-tieni kwart tal-2024. Tul dan il-perjodu kien hemm 9,111 vettura illi tneħħew mit-triq minħabba xi restrizzjoni. 28.7% kienu garaxxjati fil-waqt illi 23% kienu mibjuajn mill-ġdid. Iż-żieda fil-karozzi qed timxi b'mod parallel mal-esplużjoni fil-popolazzjoni, bil-vetturi jkomplu jiżdiedu xahar wara l-ieħor, turija ċara li n-nies m'għamlux il-qalba lejn is-servizz tal-linja minkejja li dan huwa bla ħlas.